Il-paċi magħkom. Eżis tiegħi, kieku kelli nistaqsikom ftit se jiġri mid-9 ta' Settembru l-hemm. Id-9 mhux it-8. Mid-9 ta' Settembru l-hemm. Għaliex aħna qegħdin ninġabru hawnhekk bħala komunità nisranija sabiex infaħru l-Alla għal-rigal kbir li tagħna f'Umna Marija, mod speċjali fit-twelid tagħha. Però kieku kellna nifqu hemmhekk qegħdin nagħmlu ħaġa tajba, però ma tantx tkun wisq relevanti għall-bqija tal-ħajja tagħna. Hu kelli nistaqsikom mid-9 ta' Settembru li għadda xi tbiddel ġewwa fikom u xi tbiddel f'dil komunità nisranija ġewwa l-Isla. Jekk ma tbiddel xejn, maħniex sejrin tajjeb eżis tiegħi. Għaliex aħna fil-Knisja ma niġux bis-sena wara l-oħra nirrepetu l-istess affarijiet. Aħna fil-Knisja qegħdin f'mixja ta' konverżjoni. U jekk niċċelebraw l-Ewkaristija, nisimgħu l-kelma t'Alla u dina ma tibdilniex, allura hemm xi ħaġa serjament gravi. U forsi l-iktar ħaġa gravi hija li għajnejna magħluqa għal dan, li nkunu nies omja. Mument bħal dan jiġi biex il-festa lilna tiftħilna għajnejna għal verità ta' dak li aħna qegħdin ngħixu quddiem Alla. Il-bqija nistgħu nagħmlu ħafna affarijiet, nieħdu pjaċir bihom, omja nkunu, omja nibqgħu u omja nmutu. Il-Knisja iddaħħalna fi spiritu qawwi bħal dan 9 tiem ta' katakezi sabiex aħna nistgħu verament inħallu l-kelma t'Alla tibdel il-ħajja tagħna. Aħna primarjament niġu l-Knisja mhux biex nitgħallmu imma biex ninbidlu. U allura tiegħi jekk mhux ħanħallu din novena tibdilna fil-ħajja tagħna, se nkunu ħanitilfu ħafna minn dak li Alla jrid jagħmel fil-qalb tagħna. Għalhekk qed nagħmlilkom stedina fil-bidu eżis tiegħi. Ejjew inħallu dawn id-9 tiem, ejjew nħallu din il-festa tibdel il-qalb tagħna u tibdel il-komunità nisranija tagħna. Jekk dawn id-9 tiem mhux se jkunu għajn ta' bidla, jekk ħajkunu biss ċelebrazzjonijiet ta' tifkira, allura maħniex xedin fl-ispirtu ta' Alla u dak li Knisja tixtieq minna. Din il-bidla eżisti li aħna imsejħin biex niħtlu fiha u rridu nħallu l-Madonna tkun il-gwida tagħna bis-serjetà. Inkella ħan nirrepetu li għamilna s-sena l-oħra u s-sena d-dieħla ngħidu li għedna dis-sena u kollox jibqa' l-istess. Biex inħallu eżisti u nifhmu l-bżonn ta' din il-bidla jridu nitilqu miċ-ċirkustanzi konkreti ta' dak li aħna ngħixu fih illum il-ġurnata. Aħna ngħixu f'pajjiż li mhuwiex nisrani. Aħna ngħixu f'pajjiż li mhuwiex Kattoliku. U dan eżisti lilna bħala komunità żgħira ta' nsara f'dal pajjiż iġibilna ħafna konflitti, iġibilna ħafna beżat, iġibilna ħafna tensjonijiet, ġabna f'sitwazzjonijiet li ma nafux kif ngħixu ta' nsara, suppost ngħidu, suppost nagħmlu, suppost nażlu, suppost niddeċiedu minn fejn se nibdew u fejn se nkomplu. U din ir-realtà eżisti aħna għandna grazzja kbira f'dil parroċċja tagħna li l-Knisja tatna l-Madonna biex tkun il-mudell u x-xbija tagħna. San Ambroġ fil-bidu tal-Knisja kien qal illi l-Madonna hija x-xbija tal-Knisja. San Franġisku waħda mit-talbiet ta' sbieħ li ħallinna dwar il-Madonna issejjaħ il-Madonna xebba li sirt Knisja. U għal daqstan dawn id-9 tiem eżisti nixtieq li fil-ħajja tagħna ma jkunux sempliċiment katakezi tagħlim dwar il-Madonna, però jkunu iktar dwar il-Madonna bħala xbija tal-Knisja u naraw xi jfisser fuq il-passi ta' Marija xiġifieri nkunu Knisja u komunità nisranija u nsara llum. Dan huwa eżisti li anke l-Papa fi żminijietna qiegħed iħeġġiġna
bil-kelma famuża ta' evangelizzazzjoni ġdida li għandna bżonn fi żminijiet tagħna. Dan huwa dak eżisti li din il-festa fil-kuntest tas-sena tal-fidi titissarra fil-ħajja tagħna. U allura llum se naqbdu l-Vanġelu tal-lum u xtaqt naqbad man-numru 8 biex niftakru id-data tal-festa tagħna 8 ta' Settembru u ħanaraw 8 aspetti tal-Vanġelu tal-lum tal-kelma li l-Knisja tixxandridna u naraw x'rilevanza għandhom għall-ħajja tagħna biex nitbidlu, biex niġġeddu bħala komunità nisranija fuq il-livell personali fi żminijietna fuq il-passi ta' Marija. L-ewwel ħaġa llum għandna l-bidu tal-mixja ta' fidi li għamlet il-Madonna. Il-Madonna sisti għamlet mixja ta' fidi bħali u bħalek. U l-mixja ta' fidi ta' Marija tibda billi hija tirċievi l-kelma ta' Alla, billi tisma' il-kelma ta' Alla. San Pawl fil-Tratiju Rumani kapitlu 10 vers 17 jgħidilna b'mod ċar il-fidi tiġi mismieħ u mismieħ tax-xandir tal-kelma ta' Kristu. Mela jekk aħna rridu nkunu komunità ta' fidi, jekk irridu li l-ħajja tagħna nibnuha fuq il-fidi vera, irridu nibnuha fuq xtejt il-kelma tal-Alla, mhux fuq xejdu ħafna nies oħrajn. Illum kulħadd jgħid li għandu dritt tal-opinjoni tiegħu, ftit jgħidulna li għandna dritt tal-verità. U aħna Ġesu għalinna li jutri u l-verità u l-ħajja. U dil-verità nsibuha miktuba fl-Iskrittura. U l-ewwel mistoqsija tagħna llum hija din eżisti. Jekk Marija li daqt niċċelebraw it-twelid tagħha tibda l-mixja tagħha mibnija fuq il-kelma tal-Alla, aħna rridu nistaqsu lil nfusna, aħna fuq xiex qegħdin nibnu. Fuq livell personali, kieku kelli nistaqsikom, affarijiet sempliċi ħafna. Meta kienet l-aħħar darba li inti ftaħt il-Bibja bidejk? Meta? Taf tgħidli? Meta kienet l-aħħar darba li inti saqsejt saċerdot fader spjegali dis-silta tal-Vanġelu għax ma fintix? Meta kien l-aħħar darba li inti interessajt lilek innifsek tisma' programm tar-radju, televiżiv, mibni fuq l-Iskrittura, fuq il-kelma? Hija ħasra eżisti li fi żminijietna insibu nsara li xi darba kienu bħalna hawnhekk Kattoliċi għall-Qudies. Jaqilbu ma' Knisja li mhix Kattolika kif qed ikollna Malta għax jaraw programmi fuq television. Imbagħad jgħidulek fader, skoprejt il-Bibja kemm ili mmur hemmhekk f'dak il-post jien. Allura aħna x'qegħdin nagħmlu hawn? Omna Marija eżistijej, il-mixja tagħha bdiet billi tirċievi l-kelma. U aħna rridu eżistijej jekk irridu verament tiġdid fil-ħajja tagħna, tiġdid fil-komunità tagħna, irridu naraw li ħajjitna qed nibnuha fil-verità fuq il-kelma ta' Alla. 3 snin ilu l-isfijiet tagħna fitra pastorali, insejt kienx l-avvent dan, kienu qalulna li fil-Knisja dak kollu li ma jibdix mill-kelma ta' Alla huwa toqolu pis li rridu neħilsu minnu. Dak li ma jibdix mill-kelma ta' Alla fil-ħajja tagħna huwa toqolu pis li rridu neħilsu minnu. Illum l-ewwel mistoqsija tagħna hija din aħna fejn aħna viżavi l-kelma ta' Alla. Nissuġġerilkom ħaġa pratika ħafna. Ibdew mod sempliċi. Jekk ma tkunx Bibja xtru waħda. Jekk għandkom waħda ftħuha f'post prominenti fid-dar tagħkom, f'post fejn tidher. U nibdew naqraw biċċa kuljum il-Vanġelu. Jekk niġu l-Qudies nistgħu għandna tant għodda available illum li tista' tgħinna nkomplu anke fid-djar tagħna neħtlu miħtla tal-kelma. Però dan huwa essenzjali jeżisti għall-bidla tagħna. Jekk għandek kriżi, isma' x'tgħid il-kelma. Jekk għandek dubju, strieħ fuq il-kelma ta' Alla. Jekk ma tafx direzzjoni ħatu ħajtek, ara l-kelma ta' Alla x'tgħidlek. It-tieni ħaġa sisti l-Vanġelu tal-lum jgħidilna illi il-Madonna tirċievi l-kelma ta' Alla mhuwiex fit-tempju kif irċevija Zakkarija. Imma l-Madonna tirċievi l-kelma ta' Alla fid-dar tagħha f'Nażaret. Hawn wara fil-kor fil-Knisja tagħna għandna ġbija ta' it-tħabbira li kellha Marija. U f'riġlejn il-Madonna interessanti hemm id-drab
mal-art u hemm ktieb mal-art. ċe affarijiet li tista' ssibhom fil-ħajja tad-dar, fil-ħajja ta' kuljum. Din il-kelma sistijaj li aħna rridu nisimgħu u ngħixu fi żminijietna ma tix tkun magħluqa fil-Knisja, fit-Tempju, imma tkun hemm barra fid-dinja, fil-ħajja ta' kuljum, fil-ħajja tad-dar, fil-ħajja taż-żwieġ, fil-ħajja tal-familja. Interessanti li l-bidu tal-Knisja, Pentekoste, ma jseħħx fit-Tempju, imma jseħħ fiċ-ċenaklu, f'dar komuni qalb in-nies. Il-Knisja titġedded fi żminijiet nesistijaj f'djar komuni qalb in-nies. Kif Marija rċevit il-kelma f'dar komuni qalb in-nies. Aħna bżonn nesistijaj insiru komunità ta' nsara li nitħaltu man-nies u hemmhekk nirċievu u nagħtu il-kelma tal-Alla. Il-kelma tal-Alla ma nistax nagħlqu hawnhekk fit-tempju fil-qudies. Titlaħħa minn barra, fir-realtà hemm barra. It-tielet ħaġa sistijaj li Marija tgħaddi minnha tirċievi l-kelma, tirċievi għad-dar, però dil-kelma l-Madonna tħawwadha. Din il-kelma lil Marija ddaħħalha f'taħwit, bdiet titħawwad quddam dak li qalilha l-anġlu. Il-fidi tibda f'kuntest ta' taħwit, eżistijaj. Meta Alla jidħol f'ħajtek ħawdek. Għaliex meta Alla jidħol fil-verità jibda jċaqilqek. Tibda tħoss li dik mhux posta, li dik ma tistax tkompliha, li dik is-sitwazzjoni ma tistax tibqa' tgħixha b'dak il-mod, u allura l-ewwel reazzjoni tagħna hija normali li nitħawdu, u ma rridux nagħtu qalbna b'daqshekk. Anke l-Madonna tħawdet għaliex il-kelma li tirċievi minn Gabriel ma kienitx il-programm tal-ħajja tagħha. Inti jista' jkun li miexi f'ċertu stil ta' ħajja minn għalik li xejn mhu xejn u kollox għaddej f'ħajtek, u l-kelma tal-Alla tmissek fil-laħam il-ħaj u lilek tħawdek tajjeb. Il-kelma tal-Alla mhijiex biex lilna tħallilna komdi. Jekk aħna maħnis komdi quddiem il-Vanġelu, jekk aħna maħnis komdi fil-Knisja, il-probabilità li aħna maħniex nibxu ħajjitna fuq il-Vanġelu ta' Ġesu. Aħna l-Vanġelu qegħdin inqassuh u ngħixu minnu dak biss li oġobna. Jekk qegħdin skomdi imħawdin quddiem il-kelma tal-Alla, qegħdin f'postna kif għandna nkunu, kif Alla jridna. Il-kelma tal-Alla tħawwadna. Din il-ġimgħa suppost nitħawdu ftit. Għax il-kelma tal-Alla mhux se tħallilna kif aħna eżisti. Trid tiċċaqlaq xi ħaġa fil-ħajja tiegħek. U aħna l-verità li aħna ħadd minnha ma jrid jitbiddel. Aħna nixtiequ nibqgħu kif aħna u nixtiequ li Alla jitbiddel. Il-kelma tal-Alla ħatħawwadna. Ir-raba' aspett sistijaj. L-anġlu jgħid lil Marija biex hija ma tibżax quddiem dak taħwit li l-kelma ġib ħajjitha. Imma li tifraħ għaliex issib grazzja quddiem Alla. Ku kelli nistaqsikom, meta għand tal-grocer, meta d-dar u meta fuq il-post tax-xogħol jgħidu affarijiet li ma jaqblux mal-Vanġelu u mat-tagħlim tal-Knisja. Inti tħossok proud li int sibt grazzja quddiem Alla, li għadek tgħix il-Vanġelu, li l-kelma tal-Alla għadha rilevanti f'ħajtek, jew inti tibża u tistħi. U tidħol f'qoxortok u tingħalaq u ma titkellimx. Eżistija x'jista' jkun li aħna m'għadniex nemmnu li sibna grazzja quddiem Alla li jkunu nsara, imma li nħossuna l-odwa nawd, in-nerds tas-soċjetà tal-lum, il-boloħ tas-soċjetà tal-lum. L-anġlu u l-ħaġa li qed il-Marija, Marija kellha tidħol fil-konvinzjoni li hija sabet grazzja quddiem Alla, mhux it-taħwit kellu jirbaħ fil-ħajja tagħha fl-aħħar mill-aħħar, imma li temmen li hi għandha grazzja quddiem Alla. U aħna matul din il-ġimgħa eżistijaj irridu anke nikbru f'dil konvinzjoni li aħna nsara tal-lum aħna għandna grazzja quddiem Alla u mhux narmu l-affarijiet aħna wkoll kif ittarmihom is-soċjetà tagħna. Anke jekk il-kelma tal-Alla lilna tħawwadna. U tista' tħawdek, mela ma tħawdikx il-kelma,
Meta inti tisma' li għandek tkun fidil fi żwieġ, meta int qed bagħti fi żwieġ, dik ma tħawdekx. Żgur li tħawdek. Ma tħawdekx il-kelma tal-Alla li tgħidlek li għandek taħfer il-min qed jiġġak binak u min qed iweġġeħ sfaċċatament f'wiċċek. Ta' żgur li tħawdek. U ma tafx taqbad tagħmel. Temminx il-kelma tal-Alla jew taġixix fuq dak li tħossint. Imma Ġesu qed jgħidlek. Int sibt grazzja qudiemi jekk tgħix il-kelma tiegħi. Il-ħames aspett eżisti u lill-Anġlu u lill-Madonna ma jgħidilix biss fil-bidu ifraħ mimlija bil-grazzja. Imma mbagħad jagħtiha fid-dettall x'kellha tkun il-missjoni tagħha. Int se titqal se jkollok iben isem minn Ġesu, ikun jissejjaħ bin il-għoli s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. ċe Marija ma rtiġivix kelma ġenerali jgħidilha l-Anġlu isma' ħalla l-imberek irid xi ħaġa minnek ta' jgħidlu iva. Le, jurija dak li rrid minna. Aħna eżisti l-kelma tal-Alla titpenetra, tidħol fid-dettalji tal-ħajja tagħna. Għaliex jista' jkun illi aħna hemm affarijiet illi nagħtu każ xejn il-Vanġelu, xejn Alla, xejn il-Knisja. U jista' jkun li hemm affarijiet li ngħidu l-Knisja f'din ma tidħolx. Ġesu Kristu f'din m'għandux jaqsam. F'dan l-aspett tal-ħajja soċjali tagħna, tal-ħajja familjari tagħna, Alla ma jidħolx, din affarijiet tagħna. L-eżisti. Il-kelma li tirċievi Marija tidħol fid-dettalji tal-ħajja tagħha, se jiġri minnha fil-ħajja tagħha ta' kuljum. Għaliex li titqal Ġesu Kristu kellha konsegwenzi fil-ħajja ta' kuljum fil-ħajja ta' Marija. Li inti taċċetta l-kelma tal-Alla f'ħajtek għandha konsegwenzi fil-ħajja ta' kuljum fil-ħajja tiegħek. Issa l-Ġesu tista' tgħid dan qed jindaħalli u tista' tgħid dan qed jagħmel mixja miegħi. Aħna eżistijej irridu matul din il-ġimgħa niftħu qalbna fl-erjas kollha tal-ħajja tagħna. Alla għandu xejn dwar is-sesswalità tiegħek. Il-kelma tal-Alla għandha xtejlek dwar il-business tiegħek. Għandha xtejlek dwar il-mart tiegħek, għandha xtejlek dwar it-trobbija ta' wliedek, għandha xtejlek dwar il-krisi tiegħek, għandha xtejlek dwar il-vaganzi tiegħek, għandha xtejlek dwar l-isports, għandha xtejlek dwar kif tuża l-internet. Il-kelma tal-Alla għandha xtejlek dwar f'kollox. U jekk aħna rrid ikollna qalb miftuħa u nħallu l-mulej jiġi jibdilna, eżisti rridu niftħulu l-bibi beraħ fl-erjas kollha tal-ħajja tagħna. Kif ħanaraw matul il-ġimgħa. Is-sitt ħaġa eżistijej li omna Marija tgħaddi minnha matul ma nafx hekk sinjal biex naqaf nipriedka jew jekk marx il-mikrofon. Però jiena ħankompli xorta waħda. Il-kelma tal-Alla eżistijej turina illi m'hemm xejn ħażin li aħna nistaqsu. Il-Madonna tistaqsi lill-Anġlu għaliex il-kelma ma setax tifhimha kompletament. U l-Anġlu għalina hija l-Knisja. Li quddiem il-kelma li aħna nirċievu, aħna rridu neħtlu fid-dialogu mal-Knisja li tfissrilna l-kelma. Illum il-ġurnata qed tiżdied it-tendenza fuq eżistijej li jridu jaqbdu l-kelma tal-Alla, jaqbdu l-Vanġelu u kulħadd jifhmu kif iridu u kulħadd ifissru kif iridu. Aħna eżistijej, il-Madonna, ma tfissirx hija stess il-kelma li rċevit, imma tħalli l-Anġlu jfissirila. U għalhekk għandna bżonn li l-kelma tal-Alla aħna nisimgħuha u ngħixuha mhux kulħadd ar-rasu d-dar, imma li niġu flimkien fil-komunità biex nisimgħu l-Knisja tfissrilna hi l-kelma. U din eżistijej, hemm bżonn anke nbiddlu l-mentalità tagħna, nikkonvertu fuq għallum. Illum fuq tant ixju sirna niddubitaw mit-tagħlim tal-Knisja. Niddubitaw mill-kelma tal-Alla kif tfissrilna l-Knisja. U ngħidu għax dik il-Knisja issu dak li tgħidilna l-Knisja mhux dak li jrid Alla minnha. Hekk qed tidħol fl-imħuħ tan-nies. Issu li jrid Alla ħaġa u li jrid il-Knisja ħaġa oħra. Eżistijej, il-kelma tal-Alla Ġesu tgħinna permezz tal-Knisja u trid tibqa' tfissrilna l-Knisja. Nerġa' ngħidilkom, il-Madonna ma fissritx il-kelma li anfisha, imma ħallit l-Anġlu jfissirilna.
U allura nistaqsikom, intom meħtla tat-tagħlim tal-Knisja fuq il-ġustizzja soċjali. Intom meħtla fuq it-tagħlim tal-Knisja x'inhuma d-dmirijiet tagħna fis-soċjetà. Intom meħtla mat-tagħlim tal-Knisja x'tallem il-Knisja fuq iż-żwieġ, fuq il-familja, fuq it-tnissil tal-wlied, fuq il-mewt, fuq il-ħajja ta' dejjem, fuq l-ambjent. Ma nistgħux insistijej. Ngħidu rridu kunu nsara u nfissru l-ħajja tagħna kif iridu aħna. Għandna bżonn il-Knisja li takkumpanjana kif Gabriel fisser lil Marija, il-Knisja titfisser lilna. Is-seba' aspett eżistijej. Il-kelma talla u l-ispjega ta' Gabriel ma kinux biżżejjed biex Marija tgħix dil-kelma li rċeviet. L-anġlu kellu jgħidilha li l-Ispiritu Santu jinżel fuqek, il-qawwa tal-għoli tat-tik u tixħet id-del tagħha fuqek. U bekk jitwettaq dan miraklu ġewwa fik. It-tagħlim li nkunu nafu x'tgħid il-kelma, li nkunu nafu x'tallem il-Knisja biss, mhuwiex biżżejjed għaliex inti tista' taċċetta l-kelma talla f'ħajtek, taċċetta li tgħid il-Knisja, imma xorta tgħid din diffiċli għalija, xorta tgħid imma din ma toċċ għalija. Xorta tgħid imma dik dal kulħadd għalija ma tapplikax. Għaliex? Għax tħossha jibsa f'ħajtek. Il-Knisja eżistijej mhijiex post biss biex aħna nitgħallmu. Il-Madonna meta jidrilha Gabriel ma kienx qiegħed jgħallimha xi ħaġa. Però kienet jistedinha biex tiftaħ qalbha għal qawwa tal-Ispirtu Santu biex il-kelma li tirċievi tkun tista' tgħixha bil-qawwa ta' Alla. Il-Knisja hija l-post fejn aħna ngħixu bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, mhux bil-qawwa tagħna. U allura din il-bidla eżistijej li aħna bżonn nagħmlu fil-ħajja personali, fil-ħajja tal-komunità. Mi se ssir bil-qawwa tagħna, bil-qawwa tagħna ma nagħmlu xejn id-dnub. San Franġisk kien jgħid tagħna huwa biss il-ħażen u dnub. Il-bqija huwa kollox il-grazzja t'Alla. Din novena tittiftaħ eżistijej bħal Madonna biex nistrieħu iktar fuq Alla x'jista' jagħmel f'ħajjitna u mhux fuq dak li aħna ma nistgħux nagħmlu fil-ħajja tagħna. L-aħħar ħaġa nagħmlu biha, il-Madonna eżistijej u din dan kollu hija ċedi. Aħna ngħidu l-Madonna qalet l-iva tagħha, fil-Vanġelu ma tgħidx iva l-Madonna. Ma nsibux miktuba. Madonna tgħid ħajkunli skont kemmtek. Ħajsirli ħajjiġi magħmul fija dak li inti tgħidli. Il-Madonna tintelaq f'idejn il-qawwa tal-kelma kif jgħid San Pawl meta jintaqa' mal-presbiteri mal-leaders tal-komunità ta' Efesu. Nitlaqkom f'idejn il-qawwa tal-kelma. Il-Madonna tintelaq f'idejn il-qawwa tal-kelma għaliex il-kelma tal-Alla għandha qawwa fiha nfisha li dak li tgħid tagħmlu. Alla qal ikun id-dawl u d-dawl kien. Alla ħalaq bil-kelma tiegħu. Il-kelma tal-Alla għandha l-qawwa jekk inti intelaq f'idejha li lilek toħolqok mill-ġdid. Il-kelma tal-Alla għandha l-qawwa li toħloq mill-ġdid iż-żwiġijiet tiegħek, li toħloq mill-ġdid il-fidi tiegħek, li toħloq mill-ġdid il-ħajja tiegħek, il-ħajja ta' wliedek, il-ħajja tal-komunità tagħna. Il-Madonna meta tintelaq f'idej il-kelma tesperjenza il-qawwa tal-kelma. Aħna ħafna drabi bil-maqlub nisimgħu l-kelma tal-Alla u ngħidu di taqbilli, di ma taqbillix, di jirnexxieli, din le, il-Madonna m'għamlitx hekk. Il-Madonna ntelqet f'idejn il-qawwa tal-kelma u għax intelqet f'idejha allura setet tesperjenza din il-qawwa. L-aħħar kelma eżistijej għalikom morda u anzjani. Il-Madonna fil-ħajja tagħha kellha bżonn ta' żewġ anzjani biex jgħinuha fil-mixja tal-fidi. Xmun u Anna fit-Tempju. Xmun kien dak li kkonferma lil Marija minu Ġesu. Anna kienet dik li qed titlob kontinwament fit-Tempju u marret tagħmlet kuraġġ il-Marija. Fil-komunità nisranija, eżis anzjani, intom tridu tkunu Xmun u Anna. Tridu tkunu dawk illi tfakruna kontinwament fl-esperjenza tal-fidi li intom diġà għaddejtu u taqsmuha magħna. U bħal Anna li sa 80 sena kienet għadha titlob fit-Tempju, tridu tkunu dawk illi titolbu fil-komunità nisranija.
sabiex il-grazzja tal-fidi, il-grazzja tal-kelma ħadd minna ma jitlifa fi żminijietna. Jalla Marija eżistijej fil-bidu ta' din novena turina triq biex aħna nitbidlu u niġġeddu billi nibnu ħajjitna mill-ġdid fuq il-kelma tal-Alla. U jekk nagħmlu dan, il-mulej jagħtina slim.